Il-ħolma ta' madwar 1900 tifel u tifla li jgħixu f'sitwazzjoni vulnerabbli li jiċċelebraw il-milied bir-rigal li xtaqu saret realtà bis-saħħa tal-inizjattiva Children's Dreams. Fl-aħħar ġimgħat il-Fondazzjoni għas-Servizzi Soċjali ħeġġet lill-pubbliku biex jaħseb f'dawn it-tfal biex jingħataw ir-rigal li joħolmu bih l-milied. Remenda Grek mill-Aġenzija Appoġġ qalet kif f'xarejn kien hemm konkurrenza kbira u kulħadd żamm il-weda ma' tfal. Ir-rigali varjaw, ġifieri kellna soft toys, kellna roti, rigali oħrajn li tfal jistgħu jieħdu gost anke bħala logħob, kellna ħafna opportunitajiet għal tfal li jkollhom l-opportunità li jmorru huma ġo ħanutu jixtru ħwejjeġ tagħhom u allura dan il-milied iħossuhom huma wkoll illi għandhom l-għażla anke li jixtiequ huma. Ir-rigali issa se jibdew jitqasmu biex sa jum il-milied ikunu jistgħu jaslu għand tfal ta' etajiet xkejkna sa 18-il sena. Il-ħolm kollu ġie mwettaq, ir-rigali kollha ġew anke waslu ġewwa l-uffiċini tagħna f'Ħal Farruġ u allura issa x-xogħol li għandhom is-social workers u l-professjonisti kollha tal-fondazzjoni huwa li jaqbdu r-rigali kollha li hawn fl-uffiċini tagħna u jmorru jqasmuhom għand it-tfal sabiex sal-ġurnata tal-milied verament il-koll flimkien bl-għajnuna ta' kulħadd inkunu ġibna tbissima sabiħa f'wiċċ dawn it-tfal. Waħda mix-xewqat li saret ma kienitx għall-rigal iżda għal-ħarġa f'żu. Ħolma ta' tifel partikolari li xtaq li ju flimkien mal-familja tiegħu imorru jżuru anka żu tal-annimali ġewwa Malta li ma' ħolma intlaqat u nixtieq nirringrazzja minn hawnhekk lid-diriġenti ta' dan il-post u hemmhekk tara l-tbissima fuq wiċċ. Mhux biss it-tfal imma wkoll l-om dik l-om partikolari li matul is-sena tkun qiegħda tagħmel minn kollox biex tgħin lit-tfal biex jikbru bl-aħjar mod possibbli. Waqt żjara fil-post li fih jittieħdu r-rigali għat-tfal, il-Ministru Michael Falzon ta' ħajr lil kull min ta' xi rigal mill-ikbar kumpanija sal-iċken familja. Huwa fakkar kif ngħixu f'soċjetà waħda u kif is-suċċess tal-inizjattiva hija prova oħra tal-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi li ferraħ l-iktar tfal vulnerabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.